Wara ħafna xhur ta' smigħ ta' esperjenzi, il-Knisja f'Malta li hija ħanina li tisma' lil kull persuna waslet għal deċiżjoni dwar il-Komunità Ġesù Salvatur. L-isfijiet ta' Malta u Għawdex ħadu d-deċiżjoni li dil-komunità ma tistax tuża knejjes jew kappelli għal xi attività tagħha. Id-deċiżjoni wkoll tinkludi l-fatt li saċerdoti reliġjużi u lajċi m'għandhomx jieħdu sehem fil-laqgħat li torganizza din il-komunità. Il-Knisja semet ħafna persuni għal ħafna xhur, semet b'ħafna paċenzja, b'ħafna modrija, b'ħafna attenzjoni, tant persuni li qasmu magħna il-weġġat tagħhom u dak li huma għaddew minnu. Il-Knisja studjat dil-komunità mill-aspett teoloġiku għax hemm xi aspetti li dil-komunità waslet fit-tagħlim tagħha li ma kienx jaqbel ma dak li tgħallem il-Knisja. Barra minn hekk dil-komunità Ġesù Salvatur ġie studjata mill-aspett soċjoloġiku u psikoloġiku. Għax meta inti jkollok grupp magħluq fih innifsu, ħajkun hemm dinamika, ħajkun hemm ċertu pattern fejn dak li jkun ħajġi affettwat fi grupp żgħir u jista' jiġi affettwat b'mod negattiv. Anke l-aspett psikoloġiku, kif jiġu affettwati l-persuni li ħadu sehem fil-laqgħat, kif ġiet affettwata l-imġiba tagħhom. Il-Knisja għalhekk bħala ħanina, kollha ħlewwa, qiegħda twaqqaf support team biex jgħin lil kull min għadda minn xi esperjenza ta' uġigħ jew ġie affettwat ħażin minn xi kuntatt li kellu mal-Komunità Ġesù Salvatur. Dan is-support team ħajoffri s-servizz tiegħu mingħajr ħlas u dan is-servizz se jkun offrut minn professjonisti li huma esperti fil-kamp tagħhom.